Fid-dawl tal-omiċidju ta' mara oħra din id-darba ta' Chantel Ketkuti, il-Kummissjoni tal-Vjolenza Domestika u diversi NGOs iltaqgħu mal-Ministru tal-Ġustizzja Edward Zammit Lewis sabiex iqajmu kuxjenza dwar dan kollu. Huma saħħu li ħafna nisa mhux qed iħossuhom protetti biżżejjed, għalkemm in-nisa li jkunu għaddejjin minn vjolenza domestika qed imorru jirrapportaw xorta qed tispiċċaw maqtula. Il-liġi qed tintuża f'dan ir-rigward hija waħda patriarka. Għalhekk ħafna nisa qed jispiċċaw jitilfu it-tama fl-istituzzjonijiet ukoll. Għalhekk hemm bżonn li ma jinħelix iktar ħin f'diskussjonijiet iżda jittieħdu azzjonijiet immedjati f'dan ir-rigward u dawn is-sitwazzjonijiet jibdew jittieħdu iktar bis-serjetà biex jiġu evitati iktar imwiet. Min-naħa tiegħu il-Ministru Edward Zammit Lewis ammetta li min-naħa tal-Gvern hemm bżonn li jsir iktar xogħol. Fid-dawl ta' dan l-omiċidju xokkanti hemm bżonn li jinfetaħ dialogu iktar wiesa' mas-soċjetà ċivili biex issir ħidma aktar sfiqa. Hemm bżonn li l-istudenti sa minn età żgħira jkunu edukati dwar dawn is-sitwazzjonijiet filwaqt li ssir iktar ħidma fil-korp tal-pulizija sabiex ikunu iktar preparati meta jkunu affaċċjati b'sitwazzjonijiet ta' vjolenza domestika. Finalment, huwa importanti li nisa li qed isibu l-kuraġġ u jitkellmu fuq sitwazzjoni li jkunu għaddejjin minnha ma jispiċċawx fl-istess stat li spiċċat fiha dillhom żagħżugħa.